Joseph Agius, Milbeld Valletta. Ta' 14-il sena, Joseph beda jidoq mal-banda la Vallet, u dakinhar żgur ma jinsieħx. Kif spiċċa mill-iskola, familja bla missier, Joseph kellu jmur jaħdem. U meta kien isifer l-ammiral, il-mużiċisti ma kienx ikollhom għal min idoqqu. Il-provi l-orkestra kienet tagħmilhom fir-residenza tal-ammiral stess, Villa Portelli fil-Kalkara. Joseph kien fl-orkestra meta daqqew taħt Sir Arthur Bliss. Il-mużiċisti Maltin kienu anki jdoqqu mal-banda tal-Marines Ingliżi. Meta l-orkestra għaddiet taħt il-Manuel, Joseph kien daq fil-palazz tal-Gvernatur, għall-okkażjoni tal-Konferenza Reġjonali Ewropea tal-Ikel u l-Agrikoltura. Anki programmi għat-television kienu jirrekordjaw.
Joseph kien wieħed mill-mużiċisti li daqqew fl-innu tal-futbol tal-Belt. Forza Valletta City. Forza Valletta City! Imma mal-mużiċisti l-oħrajn, il-ground ma kienx imur. Waqt il-karriera fl-orkestra, Joseph qabad jistudja l-accountancy u fl-aħħar għażel dik il-karriera. Fil-mużika baqa' biss jgħallem.